Il-Eurostat qal li s-sena li għaddiet 113 miljun ruħ fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jirrappreżentaw 22.5% tal-popolazzjoni Ewropea kienu fir-riskju tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. Ir-rata f'Malta tal-persuni f'riskju tal-faqar kienet sa 19.2% li hija kważi 5% inqas minn kemm kienet fl-2013. Mit-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll li rata f'Malta kienet 3.3% inqas mir-rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li f'5 snin il-persuni f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali f'Malta naqsu biktar minn 17,000 ruħ. Fil-fatt, f'dan il-perjodu, il-persuni f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqsu bi 17,000 ruħ minn 100,000 fl-2013 għal 83,000 matul is-sena li għaddiet. Biċ-ċifri joħroġ ukoll li matul dan l-istess perjodu Malta irnexxilha tnaqqas bil-kbir il-persuni li ma jifilħux jixtru 4 minn 9 oġġetti li huma kkunsidrati bħala meħtieġa biex persuna jkollha livell ta' għejxien diċenti. Dawn jinkludu xiri ta' laħam uħud darbiva u darba le. Fil-fatt, ir-rata ta' persuni mċaħda mill-iktar affarijiet bażiċi naqset b'6.2% minn 9.5% fl-2013 għal 3.3% fl-2017. Ir-rata f'Malta hija inqas minn nofs tar-rata medja Ewropea. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li hemm 17 il-pajjiż li għandhom rata ta' persuni f'riskju ta' faqar iktar minn ta' Malta. Dawn jinkludu il-Bulgarija, l-Italja, il-Kroazja, Spanja, il-Portugal, ir-Renju Unit, il-Lussemburgu, il-Belġju u l-Polonja. Fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, ir-Repubblika Ċeka bi ftit aktar minn 12% għandha l-anqas rata ta' persuni f'riskju ta' faqar fil-popolazzjoni tagħha, filwaqt li l-Bulgarija bi kważi 39% għandha l-akbar rata ta' persuni f'riskju tal-faqar fil-popolazzjoni tagħha.